Il-gwardjani tal-ħabs waqfu l-union tagħhom. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb ħabbar li din il-union ukoll se tkun affiljata mal-General Workers Union. Dan l-aħħar żvilupp fisser li fih dan l-istess union issa se jkun hemm 4 unions ta' korpi dixxiplinati li huma l-Police Officers Union, il-Union tal-Forzi Armati u l-Union tal-ħaddiema tas-Servizzi ta' Detenzjoni. Kien f'Mejju li għadda li mill-Kabinett għaddiet il-liġi li tgħid li kull persuna f'korpi dixxiplinati għandha jkollha dritt tisieħeb f'union tal-għażla tagħha. Issa trid tkun approvata mill-Parlament. Żewġ gwardjani tal-ħabs li huma involuti fit-twaqqif ta' din il-union ġdida tkellmu dwar il-benefiċċji li bħal ħaddiema oħra ikunu rappreżentati. Allura qed inħarsu l-qudiem biex din id-darba permezz tal-union naslu u neħqu l-għanijiet li aħna nafmuħna. Huwa ta' vantaġġ kbir għalina. Immaġina li ħajkonna aktar opportunitajiet, ħajkonna aktar min jismana, min jifimna, mhux min jiġġudikana biss. Huwa ta' vantaġġ għalina u nemmen li ħanikwadanjaw ħafna minn din l-union. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li bħalissa l-union qed tiġbor it-tarif meħtieġ dwar il-qagħda tal-gwardjani tal-ħabs li ammontaw għal madwar 200. Dan biex meta tibda taħdem wieħed jibda jara kif tista' ttejjeb il-qagħda tagħhom. Tony Zarb qal li ħsieb tal-General Workers Union huwa li dawn il-unions jingħaqdu ma' unions oħra fl-istess qasam fuq livell internazzjonali. Zarb esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li l-Gvern qed jagħti l-possibilità lil dawn il-ħaddiema biex jissieħbu f'union filwaqt li jappella lill-Oppożizzjoni Nazzjonalista biex tappoġġja l-liġi proposta mill-Gvern.